Illum ser nipprova riċetta tradizzjonali oħra għall-ewwel darba. Meta kont noqgħod Malta, nanna ta' spiss kienet tibgħat li borża biskuttini tar-raħal man tal-barun għax dawk il-favoriti tiegħi. U veru ma ħaġa sempliċi ħdejn il-ħafna ħelu tajjeb Malti imma veru nimmissjom. U dil-ġimgħa ħbiba tiegħi fuq ix-xogħol ħarġet bil-maternity leave u peress li tradizzjonalment il-biskuttini servu mid-dar meta jistidnu n-nies biex jaraw tarbija li għadha titwielet, qed ħanamilhom dil-ġimgħa bħala sorpriża li għax tipo appropriate. Ħafna ġieli jsaqsuni speċi kif bdejt nitfa' videos tiegħi sar Malti jew indewwa li kell Malti li sabi barranin. U actually dawn huma affarijiet li kont nagħmelhom qabel ma bdejt niġbed il-videos. Għalkemm kont nimmissja li kell Malti in ġenerali u spiss kont insajru d-dar. Peress li aħna l-Maltin għandna ħafna ikel tipiku hekk fi żmien il-festi bħal figolli, l-adam tal-bejtin, il-prinjolata u hekk. Kont nispiċċa nagħmel ħafna affarijiet ta' spiss u nagħmel kwantità kbira u bil-fors kien ikolli nieħu ammont il tax-xogħol għax kien ikolli wisq għalija għal dan jilbiss. Aparti minn hekk, il-kollegi jħobbu l-ikel bħali u japprezzaw ħafna l-kulturi ta' pajjiżi differenti u allura nħoss nara ir-reazzjoni tagħhom meta jduqu xi ħaġa kompletament ġdida, speċjalment għax peress li aħna pajjiż żgħir, normalment qatt ma jkunu semgħu bihom. U darba qed, you know what, ħaniġbed video u nitfgħu fuq Instagram u TikTok u kien mar tajjeb u msomma the rest is history kif jgħid l-Ingliż. Sissa kull ħaġa li għamilt intoġbot imma naħseb il-figolli u l-imqaret kienu l-favoriti. U wkoll bda tisir tradizzjonali kollu apparti li nħossni aktar close to home, fil-verità sirt napprezza aktar lil pajjiżi u l-kultura tagħna. Naħseb xi ħaġa li meta kont noqgħod Malta veru kont noħodha for granted. Bħala xi dakinhar ukoll għamilt il-ġbejniet u l-minestra kif kont fil-muża u għax kont qed inħossni daqsxejn homesick ukoll to be honest. Ma nafx xi temp kienet ikun ta' dwejjaq mawx. Għandi bżonn nara daqsxejn xemx u sema blu naħseb. Insomma, il-minestra u l-ġbejna hid the spot u l-biskuttini intoġbu mill-kollegi wkoll.